Bħalissa hu żmien diffiċli għal kumpaniji tal-gaming f'pajjiżna, mhux biss minħabba l-kriżi politika li għaddejjin minnha, imma wkoll għax żdied sew il-bżonn li jilqgħu għat-theddida mill-ħasil tal-flus. Iddikjara dan Justin Psajla, Chief Financial Officer ta' GiG Gaming Innovation Group, waħda mill-kumpaniji tal-gaming f'pajjiżna. F'intervista ma' Times of Malta u għamed riferenza għal kriżi politika fil-pajjiż li qal li qed toħloq instabbiltà l-industrija tal-gaming. Wissa li jekk din is-sitwazzjoni tippersisti, hemm riski kbar fosthom li ma jkunux attirati impjegati barranin b'kapaċitajiet għolja u speċifiċi għal dan is-settur tant importanti fl-ekonomija Maltija. Hawn qal li fil-verità ħadd ma jkun irid imur jaħdem f'pajjiż fejn hemm instabilità politika. Fl-isfond li fl-aħħar xhur diversi kumpaniji tal-gaming naqsu l-impjegati tagħhom, Psajla nnota li l-kumpaniji li jaħdmu fis-settur qed jintroduċu uħud minnhom diġà adottaw regoli kontra l-ħasil ta' flus, miżuri li huma simili ħafna għal dawk adottati mill-banek. U jgħid li dawn il-kumpaniji qed isiru qishom banek u jridu jagħmlu due diligence fuq il-klijenti tagħhom biex jilqgħu l-ħasil ta' flus. Fl-intervista jingħad li żmien diffiċli qed jinħass mill-kumpaniji kollha tal-gaming u fatt li jista' jikkontribwixxi għal dan u li l-Iżvezja żiedet il-kontrolli tagħha fuq il-kumpaniji tal-gaming. Dan fost l-oħrajn billi l-kumpaniji ma jistgħux jibqgħu jaħdmu biss bil-liċenzja internazzjonali li toħroġ il-Malta Gaming Authority. Fl-intervista u jispjega kif il-finanzi tal-kumpanija li jmexxi matul is-sena l-oħra naqsu b'7.1 miljun euro anke kawża ta' dawn il-miżuri. Mistoqsi dwar dak li kienet jingħad dwar il-kumpanija u jekk hux veru li mistennija tnaqqas l-ammont ta' ħaddiema f'pajjiżna, iċ-Chief Financial Officer indika li se jittieħdu deċiżjonijiet importanti bħala parti mill-istrateġija tal-kumpanija.